L-ammont ta' viżitaturi lejn il-Blue Lagoon naqsu b'mod sostanzjali dan is-sajf wara l-introduzzjoni ta' sistema ġdida tal-booking. Ċifri maħruġa mill-Awtorità Maltija Turiżmu juru li l-akbar ammont ta' persuni rreġistrati f'ħin wieħed matul Lulju u Awwissu din is-sena kien ta' madwar 3800 persuna, tnaqqis ta' 68% meta mqabbel mas-sajf tas-sena li għaddiet, fejn 12,000 ruħ żaru din il-bajja f'daqqa. Fis-stqarrija l-MTA qalet li bħala medja kważi 2000 ruħ kienu jżuru l-Blue Lagoon filgħodu wara nofsinhar u filgħaxija. It-tlet ħinijiet differenti li stajt tirfes fuq il-bajja. Fir-rendukont tagħha għax-xahrejn li għaddew l-MTA żidet tgħid li l-ammont ta' 3000 viżitaturi inqabes 34 darba jew fi kważi 18% tal-perjodi kollha allokati. Is-sistema tal-ibbukjar li tnidiet f'Mejju bilan li tnaqqas il-geġwiġija li kienet ikun hemm fuq il-bajja tillimita l-ammont ta' nies fl-istess ħin għal 4000 ruħ. Żiedu jgħidu bli b'din is-sistema tnaqset il-pressjoni fuq l-ambjent tal-gżira li hija parti mis-siti tan-Natura 2000. Barra minn hekk iddaħħlu bosta miżuri oħra. Ġiet estiża ż-żona tal-hawn żdiedu il-lifeguards u anki il-pulizija u l-iskart fosthom il-qxur tal-pineapple qed jinġabar b'mod aktar frekwenti. L-awtorità spjegat li bħalissa d-ditta privata għaddejja b'xogħol fuq pjan għal riabilitazzjoni ekoloġika fit-tul. Il-proposti dalwaqt jinfetħu għal konsultazzjoni pubblika. Il-Ministru għat-Turiżmu Ian Borg qal li dawn huma l-ewwel passi importanti lejn ir-riabilitazzjoni fit-tul ta' din il-bajja, sit li jaffaċċja pressjoni minħabba ċ-ċokon u l-popolarità tiegħu mal-Maltin u t-turisti. Il-kap eżekuttiv tal-awtorità Carlo Mikallef qal li s-sistema ta' booking qed tgħin biex tħares iż-żona waqt li tagħti esperjenza isbaħ lill-viżitaturi. Ix-xogħol qed ikun koordinat mit-Team Blue Lagoon tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu flimkien ma' entitajiet governattivi oħra.